Minn dan ix-xahar l-Aġenzija Identity Malta se żżid saff addizzjonali ta' sigurtà sabiex tipproteġi aktar l-identità elettronika dik magħrufa bħala EID. Dan is-saff addizzjonali ta' sigurtà fil-forma ta' two-factor authentication se jiġi implementat, disponibbli u infurzat għad-detenturi kollha tal-kont tal-EID. Dan tħabbar fi stqarrija mill-Ministeru għall-Intern fejn intqal li permezz ta' dan is-saff addizzjonali qed ikun żgurat li l-persuna li qed tipprova taċċessa kont online hija verament dik il-persuna. Din se tibda tiddaħħal b'mod komplet fi żmien sena, hekk kif għalissa bdew il-gruppi ta' età ta' dawk li għandhom bejn l-14 u 16 il-sena. One News kellem mal-uffiċjal responsabbli mit-teknoloġija fih dan l-Aġenzija Identity Malta, hekk kif spjega x'inhu il-proċess sabiex wieħed jaċċessa din is-sistema ġdida. Se jkollhom notification fuq il-website meta jillogjaw biex jixalu it-2FA. Jekk huma bħalissa jistgħu jibqgħu jinjorawha, però l-quddiem se jkollhom bil-fors jixalu t-2FA. Once li jikklikjaw fuq il-notifika se joħodhom f'post ieħor fis-sit biex jenablewha, se jkollhom il-faċilità li jażlu via SMS jew l-Authenticator app. Meta jażlu l-option tagħhom se jirċevu code biex jenablewha. Tkellimna wkoll mal-Kap Eżekuttiv ta' Identity Malta, il-Kurunell Malk Mallija, li spjega li din il-proċedura tnaqqas b'mod sinifikanti is-serq tal-identità u forom oħra ta' frodi online. Kif wieħed jaf, il-servizz ta' EID jagħtik aċċess għal diversi dokumenti u records kemm tal-Gvern, proċessi, bħal huma records sensittivi mediċi, bħal huma records u aċċess għal kontribuzzjonijiet ta' taxxa, ta' paga u diversi aċċessi oħra. U dan rid naraw li nkomplu saħħuh. Sissa wieħed seta' jaċċessah permezz tal-password illi jista' jagħti lok ta' abbuż. Allura rajna x'inhu l-pass naturali li jmiss u se nniedu it-two-factor authentication. Il-Ministru Byron Camilleri qal li din is-sistema hija bżonn juża sabiex tkun assigurata il-protezzjoni tal-informazzjoni ta' persuna li jagħmlu użu mill-kont tal-EID. Dan is-servizz mhux biss isir aktar b'saħħtu, iżda wkoll aktar sigur. Dan il-mod nibqgħu nassiguraw il-residenti Maltin u Għawċin jirċievu dan is-servizz, iżda wkoll jirċievu servizz aktar sigur.